Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. B'investiment ta' €1,000,000 partikolarment fil-ħaddiema tul dawn l-aħħar 10 snin ġie msaħħaħ is-servizz tal-Helpline 179, servizz li jagħmlu użu minnu eluf ta' persuni li jiġu bżonn għajnuna. Dan tħabbar waqt żjara fl-uffiċini tal-Fondazzjoni għal ħarsien tas-Servizzi Soċjali li għalija kien hemm preżenti l-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon u l-Kap Eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti. Il-Kap Eżekuttiv tal-FSWS qal kif dan l-investiment juri l-impenn li hemm biex ikompli jissaħħaħ dan is-servizz. L-investiment bażikament jirrappreżenta l-pagi. Ġifieri meta tara n-numru ta' nies li nħadmu hawnhekk inħadmu tim ta' prattikament 20 ruħ. Illi din hija waħda mill-iżviluppi li seħħu tul dawn l-aħħar 10 snin fil-fondazzjoni qabel ma kienx hemm dan l-investiment, ġifieri juri l-impenn u r-rieda illi nkomplu nżidu u nkattru ntejbu s-servizzi tagħna. Il-Ministru Falzon qal kif dan is-servizz hu provdut 24 siegħa kuljum matul is-sena li għaddiet. Il-linja tal-179 sarat kważi 13,000 telefonata li varjaw minn sejħiet differenti. Is-servizz ta' 179 huwa servizz li l-FSWS toffri għal 24 siegħa kull ġurnata tas-sena. Huwa servizz li jkun hemm biex jgħin il-persuni li jċemplu fuq diversi materji, imma naħseb l-iktar ħaġa li f'dak il-moment il-persuna u x'inhu l-bżonn tiegħu kollu xi ħadd inħa l-oħra li jista' jagħtih joħroġ dik lit ta' umanità li qed tant bżonn juża bejnietna kollha kemm aħna. Fost l-ora sejħiet kien hemm dik ta' persuni li jsibu ruhom waħedhom u jbatu minn solitudni. Iżda dawn mhux biss hekk kif saħansitra anke jkollhom telefonati ta' persuni li jkunu jridu jtemmu ħajjithom. Fuq il-179 ikonna medja ta' 40 każ kuljum u l-każijiet ikunu varjati. Ikonna persuni li jċemplu bi problema ta' solitudni, persuni oħrajn li jċemplu għall-informazzjoni, u mbagħad ikonna każijiet ħafna iktar severi fejn ikun hemm bżonn assistenza dak il-ħin. Fost il-każijiet li jkollna sfortunatament ikonna anke persuni li jibdew jaħsbu li ħajneħħu ħajjithom bidejhom, ikonna persuni li jkunu għaddejjin minn momenti diffiċli minn problemi ta' saħħa mentali u hemmhekk aħna s-sodisfazzjon tagħna jkun illi nilħqu lil dawn il-persuni nagħtuhom l-għajnuna neċessarja u llum il-ġurnata jkunu jistgħu jgħixu ħajja ħafna aħjar. Intqal kif meta jirċievu telefonati jekk il-persuna li tkun imħarġa li tirrispondihom tibqa' magħhom fuq il-linja sakemm tintbagħat l-għajnuna neċessarja. Sar appell ukoll biex din il-linja ma tintużax biex wieħed jagħmel ċajta. Hekk kif matul is-sena l-oħra kien hemm eluf li ċemplu fuq din il-linja għal raġuni jew oħra li m'għandix taqsam mas-servizzi li jiġu offruti.